Is-siġillat ftehim bejn il-kumpanija tal-Gvern Malta Government Investments u l-istituzzjoni pubblika u finanzjarja fi Franza Caisse Des Depots li ser ikun qed jikkontribwixxi sabiex aktar minn 50 kumpanija tal-Gvern ikunu msaħħa u żviluppati f'ambitu modern. Dan il-ftehim li ġie iffirmat bejn l-uffiċjal kap eżekuttiv tal-MGI Bejn u l-ambaxxatriċi Franċiża hawn Malta l-Iffirmat ser iservi sabiex l-MGI tkun f'qagħda li tiżviluppa b'mod tekniku u attiv il-kumpaniji tal-Gvern li jaqgħu taħta fejn it-temi indirizzati ser jinvolvu l-aspett finanzjarju, il-governanza, kif ukoll il-valur tal-istess kumpaniji tal-Gvern. Ma' One News, l-uffiċjal kap eżekuttiv tal-MGI Bejn semma kif l-idea prinċipali ta' dan l-iffirmar huwa li l-kumpaniji tal-Gvern jikbru fit-totalità tan-negozji f'ambitu kompetittiv. Bħala MOU da ħajjina niżviluppaw iżgħar mod tekniku il-kumpaniji tagħna tal-Gvern li qegħdin taħtna. Huwa challenge li aħna nixtiequ nilqgħu, naħsbu li ħajkun hemm game changer, jista' jkun il-qudiem ikun hemm anki l-aspett huwa modern, ħajati anki input tagħna qed inħarsu wkoll lejn aspett ta' parteċipazzjoni fil-kumpaniji tal-Gvern u da bl-ambitu dejjem li nagħtu iżgħar valur li shareholder tagħna li hija l-Gvern u anke s-soċjetà in ġenerali. Fid-diskors tagħha l-ambaxxatriċi Franċiża fissret dan il-Memorandum of Understanding bħala pass importanti fil-kollaborazzjoni bejn Malta u Franza. Dan hekk kif iż-żewġ pajjiżi ħadnu valuri simili. Hija semmiet kif bil-mod kif l-ekonomija Maltija qed tevolvi. Issa huwa ċans għall-kumpaniji tal-Gvern sabiex jiżviluppaw u jadottaw l-aqwa prattiċitajiet. Sa dan it-tant, il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona spjega kif l-an prinċipali tal-MGI huwa li tibni relazzjonijiet mas-setturi pubbliċi kif ukoll dawk privati bilan li tiżviluppa l-ekonomija Maltija. Huwa semma kif bir-ritmu ekonomiku li qabdet Malta, is-suċċess li nkiseb sa issa jkompli jagħmel lil pajjiżna bażi aktar b'saħħitha u sigura għall-operaturi tan-negozji internazzjonali, kif ukoll bħala ċentru ta' eċċellenza f'dak kollu li għandu x'jaqsam ma' servizzi finanzjarji.